Kastell tar-Ramel. Kien Jannar, il-Bart imma il-Bnazzi. Il-baħar blu bħas-sema. Fil-baħar ħadd ma kien qed jgħum u żgur f'Jannar tkun ħafna kesħa. Imma fuq ir-ramel kien hemm żewġ titfal Ingliżi. Għandu jkun dawn ma jħossux Bart għax kienu ħafin u bil-qalziet imxammar u bdew iniżlu saqajhom fl-ilma kiesaħ silġ. Il-mama tagħhom ukoll kienet ħafja u sakemm it-tfal bdew jiġru fuq ir-ramel u jċafċfu saqajhom fl-ilma, il-mama tagħhom bdiet tagħmel kastell tar-ramel. Xi drabi t-tfal kienu jġibu pala tal-plastik u jimbuttaw ir-ramel ħdejn il-mama. Din kienet taqbad ir-ramel f'idejha u tqiegħdu fuq xulxin sakemm bniet il-kastell. Fl-aħħar imliet barmil bir-ramel, poġġietu rasu l-isfel, ħarġet il-barmil u ir-ramel sar il-biċċa ta' fuq tal-kastell. Iż-żewġ titfal daru mal-kastell jaqbżu u jifirħu. Meta sar il-ħin, it-tfal, il-mama u l-papa Ingliżi telqu minn fejn kienu. Qatt nilab jiena bil-kastell u domt nilab sakemm dala. Id-darba ta' wara erġajt mort fejn it-tfal u l-mama Ingliżi kienu ħallew il-kastell. Il-kastell ma kienx hemm. Kif spiċċa l-Bnazzi u l-baħar tela fuq ir-ramel, il-kastell kien waqa' u inħall mal-ilma. Reġa' sar ramel. Imma jiena bqajt noħlom b'dan il-kastell, noħlom li aħna qegħdin fih biex ħadd ma jagħmlilna xejn. Għax hu mdawwar bis-suldati, għandu l-ħajt għoli ħafna u għandu bieb kbir tal-injam oħxon. Mulej, meta jiena norqod u barra ikun id-dlam, inti toqgħod li għassa u tieħu ħsiebi. Inti ma jiġrilekx bħal kastell tar-ramel li jmur mal-mewġ tal-baħar. Inti tibqa' miegħi kull jum, kull ħin u dejjem.